Il-qada finanzjarja tal-gvern komplet t-tjieb, dan skont it-tarifi publikat mill-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika. Flowel 7 xur ta' s-sena l-izbilanċ tal-gvern għaz 34 134 miljon euro. Bekken 44% inqas metam għabbel ma' l-istess periodu sena ilu. L-izbilanċ sal l ta' din s-sena u għan ta' da' kosservat fil-istess periodu fl sena tal amministrazzjoni preċedenti. it tal-gvern ma' l 7 xur tal-2015 zid 241 miljon euro. Fost kien kienem zjeda ta' 56 miljon euro fondi addizjonali mill-Unjoni Ewropea u 54 miljon euro mittaxa ta' tħul, xieda kem zdieti tħul tal-familji. Flowe seba xultar 2015 kien kienem spiza kapitali ta' 240 miljon euro. F'kull jum ta' din is-sena, il-Gvern investa 280.000 elf euro aktar fi proġetti kapitali u infrastrutturali mill kienet nefqet l-amministrazzjoni precedenti. Fistqarija tal-Gvern kien innotat kif il-galbu fl manegġar tal-finanzi pubbliċi qed iħalli effett fuq id-dejn nazzjonali li madux jizdit bl-istess li kien jizdit fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Il-Gvern zid li frott il-politika tal-Gvern favur l-investiment u l, l pa pajjiżna finalment għandu finanzi f'għada tajba, fejn kemm id deficit kif koll id-dejn et isiru ta' għan anqas fuq l-ekonomija maltija. U dan fi klima ta' investiment pubbliku u minajr ebda austerita.